nagħti d-dem jiena għal diversi snin. Naħseb dejjem li dawn l-aħħar 25 sena d-dem. L-aħħar li tajf fil-fatt huwa l-ġimgħa li għaddiet u dik kienet l-34 darba li nmort nagħti d-dem. Li ħeġġiġni biex jiena mmur nagħti d-dem huwa li dejjem rajt il-bżonnijiet ta' ħaddieħor. Il-bżonnijiet huma diversi, mhux bżonnijiet finanzjarji, mhux bżonnijiet materjali, però huma bżonnijiet li tista' li salva ħajja ta' bniedem. U dik hija li xprunatni biex nibda nagħti d-dem jiena wkoll. Kull darba li mmur nagħti d-dem jiena ma minn nintaqa' jiena u sejjer nagħti d-dem, imxi ġejmi tagħti d-dem ġejmi. U mhux kulħadd jiġi, però kelli diversi nies li ħeġġixthom biex jagħtu d-dem, ġew minkejja bil-biża' kollha, però l-ikbar sodisfazzjon huwa li wara li taw id-dem baqgħu jmorru jagħtu d-dem u għadhom sallu jirringrazzjawni meta jintaqgħu miegħi. Inti kont qedtli u ħeġġixtni biex immur nagħti d-dem l-ewwel darba. Il-biża' hija dejjem. Kull naħseb persuna xi nissemmilu labbra ikun qed jibża'. Però il-każ li tmur tagħti d-dem huwa differenti. Huwa differenti għaliex inti ħadd tmur tagħti d-dem min jeddek. Qiegħed fi stat ta' saħħa qiegħda tajba u l-istaff hemmhekk meta tmur hemmhekk huma tant ġentili li isek tkun qed tistennija minn 3 xhur għal 3 xhur biex tmur hemmhekk għax tant jilquk, tant għandhom dik il-kariżma. Laqqas tkun taf li daħlu lek labbra jew inkredibbli, ġifieri l-affarijiet huma tant pjaċevoli hemmhekk li tkun looking forward li terġa' tmur tagħti d-dem. Jiena l-appell tiegħi, anzi huma diversi l-appelli tiegħi. L-ewwel appell huwa li l-bnedmin jew l-bniedem kull investiment li jagħmel f'ħajtu jagħmlu meta jkun b'saħħtu. Issa meta mmorru nagħtu d-dem aħna ninvestu, mhux fina f'ħaddieħor. Però aħna meta niġu l-bżonn mbagħad ikun hemm ħaddieħor jinvesti fina. Ġifieri jiena nħeġġeġ in-nies li għadhom b'saħħithom u jixtiequ jagħmlu investiment f'ħajjithom biex imorru jagħtu d-dem. It-tieni appell tiegħi huwa dan, l-iktar biża' tiegħi jien hija mhux mill-labbra li meta niġi ma nistax nagħti d-dem aktar.